Żagħżugħ ta' 29 sena minn ħadding li kien immultat 4,000 euro wara li bat ritratti ta' tfajla bla ħwejjeġ lill-arus tagħha. Alan Seguna kien mixli li żvela ritratt jew film sesswali privat mingħajr kunsens tal-persuna li tidher fl-istess ritratt jew filmat li juża apparat tal-komunikazzjoni bil-ħsieb li jmala fama lill-arus ta' tfajla u kien akkużat li ta' fastidju lill-istess arus ta' tfajla. Wara li rat il-provi l-Maġistrat Rachel Montebello rimarkat li l-akkużat ammetta li bat messaġġi lill-arus ta' tfajla b'ritratti sesswali. Min-naħa tagħha it-tfajla ammettiet li r-ritratti ħadithom hija stess u batithom lill-imputat u possibilment anka lil ħaddieħor. Il-qorti sabet lill-akkużat ħati li jagħmel użu mhux xieraq minn apparat tal-komunikazzjoni iżda mhux li mala fama lill-arus u li taħ fastidju. Il-Maġistrat ordnatlu wkoll biex għal-perjodu ta' 12 xahar ma jmollestax lill-arus ta' tfajla waqt li wissietu li jekk jagħmel dan jista' jeħel multa oħra ta' 2300 euro. Raġel ta' 56 sena li jismu ma jistax jixxandar bordni tal-qorti wieġeb mhux ħati għall-akkużi li ġie mixli bihom li jvarjaw minn reati finanzjarji għal teddid u inġuri. Ir-raġel ġie akkużat ukoll li jinsulenta, għeddet u inġurja persuna oħra li juża ħażin apparat ta' komunikazzjoni u li għeddet li jwettaq reat fost oħrajn. L-avukati difensuri Franco De Bono u Lennox Vella talbu għal ħelsin mill-arrest. Il-Maġistrat Jana Mikallef Stafrax tagħtu l-libertà provviżorja fuq depożitu ta' 1000 euro u garanzija personali ta' 20,000 euro. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Michael Vella. Żagħżugħ ta' 18 sena nżamm arrestat wara li ġie akkużat li kkaġuna ġrieħi gravi fuq it-tfajla tiegħu. U ġie akkużat li f'Ottubru li għadda kkawża li tfajla tiegħu ġrieħi gravi u li ġiel il-vittma tibża li se tintuża vjolenza kontrija. It-talba għal ħelsien mill-arrest ma ġietx aċċettata mill-Maġistrat Jana Mikallef Stafraġ. L-avukat Mario Mifsud der għall-akkużat.